20.4 biljun euro u l-ammont ta' investiment dirett barrani li kien hemm is-sena li għaddiet f'pajjiżna bil-maġġoranza ikunu fis-servizzi finanzjarji u dawk tal-assigurazzjoni. Dan ikkontribwixxa biex fit-tmiem is-sena l-oħra l-istok tal-investiment dirett barrani f'pajjiżna laħħaq għal aktar minn 430.5 biljun euro, żieda fl-istok nazzjonali ta' 15 biljun euro fuq l-2022. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn ukoll ġie żvelat li l-investiment dirett minn Malta barra l-pajjiż laħħaq għal 18.6 biljun euro is-sena l-oħra, fil-maġġoranza tiegħu dan kien magħmul minn isma' u unitajiet ta' investiment. Dan fisser li sa tmiem is-sena li għaddiet assi Maltin investiti barra l-pajjiż kienu jammontaw għal 404.4 biljun euro. Aktar minn 99% ta' dan l-investiment ukoll huma f'attivitajiet finanzjarji u tal-assigurazzjoni.